F'artiklu ta' paġna sħiħa fil-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista Il-Mument, l-opinjonista Joe Camilleri sostna li l-politika xelluk liberali, jiġifieri dik imħadna mill-Partit Laburista fil-Gvern, hi maskra ta' ħażen li ħafna drabi tmur direttament kontra l-liġi naturali, jiġifieri kontra kif Alla għamel l-affarijiet. B'ton simili għal dak li kien jintuża fis-sittinijiet fi żmien l-internet, f'din is-sensiela ġdida li bdiet fl-aħħar ġimgħat, Camilleri tenni li x-xelluk liberali u aġent tal-ħażen fid-dinja, għax ħaddan ideoloġiji intrinsikament żbaljati. Ingħat ukoll il-proġett Aħdar Ewropew qed ikabbar l-mart soċjali, waqt li l-Unjoni Ewropea hi żiemel ta' Trojja biex timbotta din l-aġenda tal-ħażen. Rigward l-eutanazja l-artiklu fil-Gazzetta tal-Oppożizzjoni isostni li mhux sewwa min jirraġuna li din hi għażla rispettuża u dinjituża tal-individwu. Minflok jgħid li Alla u sit il-ħajja u l-mewt u minnu favur l-eutanazja tilef kull sens ta' valur ta' tbatija fid-dawl tal-fidi. Imbagħad l-artiklu jinfex f'attak qawwi fuq il-libertajiet ċivili, joħroġ kontra żwieġ indaqs fost dawk tal-istess ġeneru u saħansitra kontra liġijiet antidiskriminatorji f'dan ir-rigward. L-opinjonisti tenni li dan ikisser il-familja tradizzjonali kif femna Alla, waqt li jenfasizza li żwieġ jista' jkun biss bejn raġel u mara għax hekk biss jistgħu jsiru tfal. Linji taħsib tal-lemin estrem qed jaħkmu bil-kbir lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar żminijiet. Minn barra din is-sensiela ġdida ta' artikli fil-Gazzetta Uffiċjali Nazzjonalista, anke fil-Kunsill Ġenerali tal-PN l-eks kap Adrian Delija f'diskors imqanqal sostna li l-partit fil-Gvern qed jeqret il-ġens Malti u skontu fi ftit snin oħra l-Maltin se jsiru minoranza. Għalhekk sostna Delija hemm bżonn ġlieda kontra l-Gvern ħalli l-Partit Nazzjonalista jwaqqaf dan kollu. Dan id-diskors populista u sinonimu ma' kurrenti tal-lemin estrem intiżi biex jostakolaw il-ġlieda kontra d-diskriminazzjoni lejn persuni b'orjentament sesswali differenti u biex jitwaqqaf jew jitreġġa lura l-progress fil-libertajiet ċivili.